Meta Sidna Ġesu tkellem ma' Nikodemu fuq it-twelid mill-ġdid, f'nofs id-diskursata tiegħu jgħid li r-riħ jonfoħ fejn irid jew fejn jogħġbu, inti tisma' l-ħoss tiegħu, però ma tafx minn fejn hu ġej u lanqas fejn hu sejjer. Dal-kliem Ġesu irid jgħidilna, irid jenfasizza illi l-xogħol tal-Ispiritu Santu filli jwellet lill-midinbin u jagħtihom ħajja ġdida huwa xogħol misterjuż. Li kieku l-Bibbja ma titkellimx dwar il-riġenerazzjoni, dwar it-twelid mill-ġdid, ma nkunux nafu. Ħlief mill-riżultati tat-twelid mill-ġdid. Għaliex bħalma r-riħ jonfoħ fejn jogħġbu, ir-riħ innifsu ma jidhirx, imma l-effett tar-riħ jidher. U allura it-twelid mill-ġdid għandu l-effetti tiegħu. Twelid mill-ġdid bih aħna bħala midinbin u allura edewa tal-Alla, Alla joħloqna mill-ġdid. Il-midinbin jagħmilhom qaddisin. Nies li huma sseparati minn miegħu Alla jagħtihom il-ħajja tiegħu. Nies li huma imbedin minnu Alla jqarribhom lejh. Jagħtihom ħajja ġdida. It-tniġġis ta' qalbhom minħabba d-dnub u d-diżubbidjenza tagħhom huwa mnaddaf u maħsul. Għalhekk Ġesu jgħid li jekk wieħed ma jitwilx mill-ilma u mill-Ispirtu għaliex ix-xogħol tal-Ispiritu Santu inaddafna, jippurifikana. Jagħtina entratura fis-saltna ta' Alla. Xi ħaġa li Ġesu enfasizzaw ukoll meta qal li jekk wieħed ma jitwilx mill-ġdid ma jistax jara u lanqas jidħol fis-saltna ta' Alla. U ċallu, fis-saltna tal-Alla aħna nkunu allura fi sfera ġdida, f'realtà ġdida fejn Alla huwa s-sit fuqna u aħna nirrikonoxxuh bil-ferħa u rridu li nonorawh u nħobbuh b'qalbna kollha u b'ruħna kollha. Il-riġenerazzjoni jew it-twelid mill-ġdid tħalli effetti radikali fil-persuna tagħna. Aħna fil-kumplessità kollha tagħna nimbidlu. Alla jibda biex jibdel il-qalb tagħna. Eżekjel ifissira din bħal li kieku aħna qabel kellna qalb tal-ġebel, qalb samma li ma tridx taf b'Alla, hija iebsa kontra Alla, avversiva għal Alla. Alla laħħa u minflok jagħtina qalb tal-laħam biex tarfu u Alla jikkawża wkoll biex nimxu fil-modijiet u l-preċetti tiegħu. Mela l-qalb Alla iġeddida, ir-rieda tagħna meta aħna l-bniedem xirid, qabel ma konvertejna aħna ridna nagħmlu l-affarijiet tagħna. Ridna navvanzaw l-ambizzjonijiet tagħna. Immissa bit-twelid mill-ġdid narfu l-importanza tal-kliem ta' Ġesu. Fittxu l-ewwel bħala l-ewwel prijorità tagħkom is-saltna tal-Alla u l-għajxin ġust u dan l-affarijiet l-oħra mbagħad jiżdudulkom ukoll. Ġesu mela bit-twelid mill-ġdid jirranġalna ħajjitna. Il-ħajja tagħna tibda mill-ġdid spiritwalment. Fisikament nibqgħu li konna, jekk konna intelligenti nibqgħu intelligenti, jekk konna ignoranti nibqgħu, però issa għandna tarif spiritwali li għamel id-differenza kollha. Hemm dik iż-żerrija issa li spuntat illi nibtet u eventwalment aktar ma jgħaddi il-ħin, aktar ma jgħaddi żmien, aktar isir ovvju illi dal-bniedem ġralu xi ħaġa. Dal-bniedem issa huwa r-reċipjent tal-ħiniena tal-Alla. Fit-twelid mill-ġdid anke l-moħħ tagħna, allura il-moħħ tagħna qabel konna kellna ċerta mentalità, kellna ċerta filosofija żbaljata, issa nafu bħalma jgħid Ġwanni, nafu li aħna tal-Alla, nafu li l-ben tal-Alla ġie u tagħna d-den, u aħna f'dak li hu veru f'ibnu Ġesu Kristu. Il-moħħ tagħna x'nemnu x'ma nemnux huwa wkoll affettwat radikalment. Anke l-affezzjonijiet tagħna x'inħobbu. Bażikament, bit-twelid mill-ġdid, dak li qabel kont tħobb issir tobodu, u dak li qabel kont tobod issir tħobbu. Qabel kont tħobb lek innifsek, issa titgħallem tiġħad lek innifsek. Terfa' s-salib kuljum u timxi wara l-muallem ġdid tiegħek Sidna Ġesu Kristu. Illum ovvjament tafu daqsi kemm il-born again hija
buzzword, hija popolari ħafna, kulħadd isemmija, jalla kulħadd jaf x'jiġifieri u jalla kulħadd ukoll esperjenza din il-ħidma fenomenali, din il-ħidma stupenda tal-Ispiritu Santu. Però ovvjament nafu illi hawn ħafna taħwit. In-nies jikklejmjaw li huma imwielda mill-ġdid meta fatti taqarbilhom ftit tinduna li mhumiex. Hemm ħafna żbalji li jiġu. Ħansemmilkom 5 żbalji ta' nies li jaħsbu li huma imwielda mill-ġdid mentri infatti skont l-Iskrittura mhumiex. L-ewwel huma dawk in-nies illi jgħidu li huma mwielda mill-ġdid. Ovvja, dan huwa żball mhux li tgħid. Ġesu fil-pritka tiegħu fuq il-muntani jgħid mhux kull min jgħidli mulej jidħol fis-saltna smewit ma min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smewit. Il-diskors huwa importanti. Però d-diskors waħdu ma jfisser xejn. Naqblu? Waħdu tista' tparla kemm tparla ma jfissirx li għandek din ir-realtà ta' twelid mill-ġdid. Però żballu mbagħad komuni ħafna rigward it-twelid mill-ġdid huwa n-nies li jemmnu illi meta tagħmdu tweldu mill-ġdid. Aħna konna nemmnu meta konna fil-Knisja Kattolika il-magħmudija tal-ilma tweldek mill-ġdid. U infatti jużaw id-diskors ta' Ġesu fejn jgħid jekk wieħed ma jitwilx mill-ilma u mill-Ispirtu ma jistax jidħol fis-saltna talla. U hemmhekk l-ilma huma jassumu illi huwa il-magħmudija. Allora l-magħmudija li xi ħadd ieħor assis jew minnu jeħtieġ li għandek biex titweled mill-ġdid. Imma din l-idea illi it-twelid mill-ġdid huwa marbut ma' sagrament hija falsa għall-aħħar għas sempliċi raġuni li Ġesu qal ir-riħ jonfoħ fejn irid. U inti tisma' l-ħost tiegħu ma tafx minn fejn hu ġej u lanqas fejn hu sejjer. Alla l-Ispiritu Santu huwa sovran filli jwellet lil min iritu, kif iritu, fejn iritu, x'ħin iritu. U dik hija l-enfasi li għajdilna Ġesu Krist allura l-ilma u l-Ispirtu ma jfissirx li l-ilma hemmhekk huwa il-magħmudija li irid jagħtihilek, irid jamministra xi ħadd ieħor. Tajjeb, l-ilma hemmhekk ifisser huwa simboliku tal-Ispiritu Santu. Huwa simboliku tat-tindif, tal-purifikazzjoni li l-Ispiritu Santu jaħdem fil-qalb tagħna appuntu biex jagħtina ħajja ġdida quddiem Alla. Dak huwa t-tieni żball. It-tielet żball huwa ta' dawk l-individwi illi jgħidu illi għaddew minn ċerta esperjenza fenomenali, esperjenza reliġjuża, esperjenza li ċaqalqithom m'għadhomx l-istess. Issa emozjonalment għandhom ċertu bidliet ukoll viżibbli f'ħajjithom. Qabel kienu jpejpu m'għadhomx, jew forsi kienu jitkellmu pastasu ma tantx għadhom, u allura hemm ċertu bidliet u allura jassumu li b'daqshekk għax attendew din il-laqgħa fejn kien hemm dan l-emozjonaliżmu u din is-sejħa biex mi jixtieq jitweled minn ġdid jiġi fuq quddiem biex nitolbu fuqu u jirċievi l-Ġesu u allura b'daqshekk jitweled minn ġdid. Dik hija falsa. Nafja popolari fost il-knies evanġeliċi speċjalment barra minn Malta, però hija falsa. Sempliċi esperjenza reliġjuża ħafna nies f'reliġjonijiet oħra ikollhom esperjenzi sbieħ reliġjużi. Ma jfissru xejn. Żball ieħor huwa meta individwu sinċerament jaraf il-bżonn illi jibdel ħajtu, illi jirriforma, illi ma jibqax bil-vizzijiet tas-sokor, jew tad-da, jew tal-gideb, jew tas-serq. U allura għax qed jagħmel ħiltu biex jgħix il-ħajja Kristjana kif jara f'ħadd ieħor, u allura qed jimithom daqshekk huwa moralment aċċettabbli, u allura huwa mwieled minn ġdid. Le, dan huwa żball ieħor ta' nies li jaħsbu illi huma se jaqilgħu il-favur ta' Alla bil-merti tagħhom. U din hija negazzjoni tal-Vanġelu. Il-Vanġelu anzi jgħidilna li aħna nafu li aħna lut
mit-twelid u mhux midin bil-minġed. Frattant nafu li l-bniedem mhuwiex iġġustifikat bl-opri tal-liġi, ma bil-fidi Ġesu Kristu. Le, li inti tagħmel ħiltek biex tgħix aħjar ma jfissirx neċessarjament weħda illi inti imwieled minn ġdid. U l-aħħar żball li jagħmlu n-nies hija fejn jikklejmjaw li għandhom ċerta qawwiet anke sopranaturali li jikklejmjaw anke li jagħmlu il-mirakli jew li tkellmu bilsna oħra. Taf kif? U allura minħabba dawn l-esperjenzi u dawn il-fenomeni mhux tas-soltu li ġraw f'ħajjithom, allura b'daqshekk huma imwielda mill-ġdid. Infatti fil-ġudizzju Ġesu jafsana minn qabel jgħidilna ħafna f'dak il-jum. Mhux ftit, mhux wieħed l-awwelien, imma ħafna f'dak il-jum. Jgħiduli, mulej, ma pritkajniex fismek u fismek għamilna eġubijiet kbar. U jien imbagħad ngħidilhom tbedu minni intom li tagħmlu il-ħasen. Il-fatt li inti għandek ċerta qawwiet sopranaturali ma jfisser xejn. Il-profeti u l-apostli ovvjament, Sidna Ġesu Kristu kellhom is-seta li jagħmlu l-mirakli, però anke il-isħaħar ta' Farawni meta Mosè mar qudiemu kienu kapaċi wkoll jimitaw ċerta mirakli. Kienu mirakli folot, però ovvjament kienu wkoll sorprendenti u impressjonanti. Il-fatt li inti tagħmel il-mirakli ma jfissirx li inti mwieled il-ġdid. Mbagħad hemm nies ukoll illi jaħsbu li għax huma talbu biex jirċievu l-Ġesu jew talbu biex iduru lejh daqshekk huma mwielda mill-ġdid. Meta fil-fatt li jkun ġara hu illi dawn in-nies ikunu żiedu lil Ġesu mal-ħafna idoli li kellhom u li qatt baqalhom. Ħafna nies hekk jaħsbu li jekk iżidu l-Ġesu ħajkollhom aktar risorsi x'jużaw. Fattu li taċċetta l-Ġesu. Tista' taċċettah bħala eżempju tiegħek, tista' taċċettah bħala profeta, il-Maomettani kollek jagħmlu l-fatti, mhux vera. Maomettani jaċċettaw il-Ġesu, ma b'daqshekk huma mwielda mill-ġdid. Jaċċettah bħala profeta, però ma jfisser xejn. Ma jaċċettawx kif aċċettaħ Ġwanni l-Apostlu, nafu li l-bent Alla ġie u tagħna d-den biex narfu l-dak li hu veru, aħna f'dak li hu veru, f'ibnu Ġesu Kristu. Dan hu Alla veru. Hekk jaċċettaw il-Musulmani? Le. Li taċċetta l-Ġesu, li tarfu, li tammetti li huwa figura storika li ta' bilħaq eżista. Tista' wkoll temmen li Ġesu storikament għamil mewt, fidi intellettwali ta' tarif biss mingħajr ma tibdlek, mingħajr ma tatik direzzjoni ġdida fija nfisha ma jfisser xejn. Tirċievi l-Ġesu, ħafna nies jirċievu l-Ġesu fit-qarbin. U allura dawn in-nies huma mwielda mill-ġdid. Finalment aħna rridu ngħidu li Alla jaf il dawk li huma mwielda minn ġdid. Però meta l-Ispiritu Santu iwellet lill-bniedem mill-ġdid, il-Bibbja taffermalna illi ma jkunx hemm dubju li dawn in-nies jingħarfu. Ma jingħarfux minħabba dan li għadna li tgħid jew titgħammed, jew għandek esperjenza reliġjuża jew li tfejjaq la ħadd ieħor titkellem bl-isna, taf huma kollha folot fejn jidħol it-twelid mill-ġdid. Imma wara li nwarbu l-falz, wara nwarbu dak li huwa żbaljat, tajjeb, il-Bibbja tagħtina gwidi ċerti, gwidi stabbli biex aħna narfu iva aħniex ta' bilħaq imwielda mill-ġdid jew le. Nistgħu naslu għal konklużjoni korretta dwarna nfusna, kull wieħed minna individwalment, u narfu aħniex ta' bilħaq suġġetti ta' dan il-ħidma speċjali tal-Ispiritu Santu illi bija nitlu fis-saltna ta' smawiet. Ġwanni fl-ittra tiegħu, l-ewwel ittra,
Infatti jgħid jiena ktibtilkom dal-ħwejjeġ lilkom li temnu fl-isem tal-ben Alla biex tkunu tafu li għandkom il-ħajja ta' dejjem. U importanti għaxira Alla hekk irid illi uliedu jaslu għal dak it-tarif komfortabbli, dak it-tarif illi inissel ħafna ferħ fina meta nafu illi aħna għandna il-ħajja ta' dejjem. Ġwanni għalhekk kitibha l-ittra, infatti, u fil-bidunet jgħidilna dan il-ħwejjeġ aħna qegħdin niktbulkom biex il-ferħ tagħkom ikun komplut, ikun sħiħ. Okay. Tista' mela tkun Kristjan, però jekk ma jkollokx tarif li inti wasalt għad il-konklużjoni korretta dwarek innifsek, li inti ta' bilħaq imwieled minn ġdid. U allura verament tinsab fis-salta Alla, ma tkunx ferħan. Għaliex tkun għadek isek ċaq l-imbuta, ma tafx fejn inti. Intix ġewwa, intix barra, Ġwanni jikteb l-ittra tiegħu apposta biex jurina kif nistgħu nintebħu, kif nistgħu nindunaw illi aħna ta' bilħaq imwielda miġid. Mhux bil-paroli, ma bil-fatti. Ġwanni jagħtina ċerta fatti. L-istess bħal meta neżaminaw il-ħajja fiżika. Dinna ċekkjajt tal-bieraħ jiena ma' nies illi jifhmu. Ħajja fiżika ta' annimali, ta' bnedmin, ta' kreaturi li għandhom din il-famuża ħaġa li ħana nsejħula ħajja. X'inhi l-ħajja? Ma nafx kif nagħmel nispjega. Inti taf x'inhi ħajja? Il-ħajja però hija komposta tikkonsisti minn ċerta elementi. U hemm 7 elementi fil-ħajja fiżika, ġifieri int li tmiss u tħaslek innifsek, int ħaj fiżikament. Fiżikament. Minn dat induna illi tiekol, ġebla ma tikolx, wara mhux ħajja vera. Moviment tiċċaqlaq, riproduzzjoni kapaċi tnissel jew twellet xi ħadd li jkun baby ma mbagħad ikun jixbħek. Tieħu nnifs, daħi kon nsemmiha wkoll tħammeġ. Xi ħadd ħaj iħammeġ. Għandu ċertu waste illi joħroġ minn ġo fih regolarment bħalma jiekol. Jikber huwa sensittiv. Nerġa' ngħid il-blata jekk niggiża mhux ħatajlek għajma u qas se dispjaċija imma mur niggeż bniedem u jurik kemm huwa ta' bilħaq ħaj. Ovvjament, bniedem jista' jkun f'koma jew paralizzat u allura dawn kollha ma jidrux fil-massimu tagħhom, mhux vera. Bniedem paralizzat pereżempju ma tarax moviment fih ma jfissirx lu ħaj, ma għandux dik l-ola kwalità ta' ħajja fiżika tajjeb illi dawn is-7 elementi jiddeskrivulna. L-issa fil-ħajja spiritwali. Il-ħajja spiritwali. U ċoħe il-ħajja li tingħatalna bit-twelid mill-ġdid tingħaraf minn diversi elementi. Tingħaraf il għaliex hemm affarijiet illi wieħed imwieled mill-ġdid jesibihom, jurihom fil-ħajja tiegħu. U da kollha ħanoħodhom mill-ewwel ittra ta' Ġwanni. Kif għad, Ġwanni kiteb apposta biex jurina, biex aħna insiru nafu. U ma jiktibiex biex ibeżżana, Ġwanni qed jikteb il-insara. Il-dawk li huma diġà imwielda mill-ġdid. U irridhom li jaslu għal milja tal-ferħ tagħhom biex jarfu illi il-barka tremenda li Alla żarhom biha meta wellidhom ġdid. L-ewwel element. Kull min jemmen li Ġesu huwa Kristu huwa mwieled minn Alla. L-ewwel Ġwanna 5 vers 1. Kull min jemmen li Ġesu huwa Kristu huwa mwieled minn Alla. Il-fatt li inti temmel Ġesu ta' Nazaret, imwieled mill-Verġni Marija, imwieled f'Betlehem, immorbi f'Nazaret,
li ħareġ u għamel mirakli u għallem u kien mod ġuri quddiem Pilatu u msalla fuq il-Kalvarju u mitfun fil-qabar ta' Giuseppe ta' Arimatea. U wara 3 ijiem reġa' xoxta u talla lura fis-mewt dak Ġesu illi klejmja li huwa Alla nnifsu. Għamelu nnifsu ugwali mal-lu għalhekk illu tridu ħaġruh li da Ġesu jekk inti temmen f'da Ġesu li huwa il-Messija issa, li huwa l-Kristu, li huwa l-unzjonat tal-Alla, li huwa dak li Alla apposta ħatru biex ikun il-profeta tiegħu, l-qasas il-kbir tiegħu u s-sultan tiegħu fuq l-art. Dakwa meta ngħidu il-Kristu, il-midluk tal-Alla, dak li Alla batu fuq dil-missjoni speċjali biex jarrafna lill-Alla l-ħaj. Sabiex jagħmel tpattija perfetta għad-nubietna. Sabiex jigverna fuqna u jaħkem fuqna, jekk inti temmen f'da Ġesu illi hu ta' bilħaq il-Messija, inti mwieled mill-ġdid. Innutaw daqsxejn, mhux qed jgħidlek illi l-ewwel hemm f'Ġesu bħala l-Messija, imbagħad titwieled mill-ġdid, mhux qed jgħid hekk. Qed jgħid illi dawk illi jemmnu f'Ġesu bħala l-Messija huma mwielda mill-ġdid. Infatti jemmnu fih bħala l-Messija għax l-Ispiritu Santu wellidhom mill-ġdid. Tom il-ħajja, tom il-kapaċità, tom l-abilità. Għajnejhom infetħulhom. Il-qalb tagħhom ġiet diretta lejn Ġesu Kristu, irrikorrew lejh, feċċewh u Ġesu kif qal fil-weda tiegħu kull min jiġi għandi jiena ma nkeċċiex il-barra. Dik hija l-ewwel indikazzjoni ċerta illi wieħed huwa mwieled mill-ġdid u allura huwa fis-saltna tal-Alla. Hawnhekk ma rridx nistema' kattiv jiena, però dawk li ma jemmnux f'Ġesu Kristu, dawk li ma jemmnux f'Ġesu ta' Nazaret bħala l-Messija, ma nistax ngħid illi għandhom it-tama tal-ġenna. Għall-inqas kif tirraġuna l-Bibja? Kif tirraġuna l-Bibja? Minn hawn jidher kemm huwa importanti illi aħna nxandru l-Vanġelu. Ħalli n-nies jingħataw l-opportunità biex jersqu lejn Ġesu Kristu, iduru lejh f'indiema u fidi ġenwina. It-tieni evidenza. Fl-ewwel Ġwanni 3 vers 9. Kull min hu mwieled minn Alla ma jipprattikax id-dnub. Anzi Ġwanni jgħid kull min hu mwieled minn Alla ma jagħmilx dnub. Għax iż-żerrija tal-Alla tibqa' fih ma jistax ikompli jidneb għax hu mwieled minn Alla. Ara ir-riżultat x'ġara minħabba li wieħed huwa mwieled mill-ġdid, il-korsa ta' ħajtu inbidlet radikalment. Fejn qabel id-dnub kien jieħu pjaċir bih, jipprattikah, jodos fih, ma jinkwetaħx ħlief meta jiġi arrestat mill-pulizija jew kollu jlaqqata tal-li għamel ħażen, hemmhekk iwa jinkwieta. Imma viżavi u ma' Alla l-ħallieq li taħ liġi x'jobdi, ma jinkwieta xejn. Immissa kull min hu mwieled minn Alla ma jipprattikax id-dnub. Ma jfissirx ma jagħmel assolutament xejn dnub, Ġwanni fil-bidu tal-ittra jgħidilna li jekk aħna ngħidu li ma tnibniex, noħorġuh ta' giddieb il-Alla. U l-verità mhijiex fina. Imma id-differenza tidher. Fejn qabel kien jom fid-dnub, issa jaħarbu, jiskansah, jevitah, imewtu fih, jiġġielet kontrih, ma jaħmlux jobodu. Din hija l-attitudni ta' wieħed imwieled mill-ġdid. Kull min jammar fih f'Ġesu ġifier ma jkomplix jidneb. Kull min ikompli jidneb la rah u lanqas għarfu. Mela mistoqsija tiegħi din, trid tkun taf inti xi mwieled mill-ġdid? Kien hemm dik il-ksur, dik il-qata minn mad-dnub, fejn qabel id-dnub kont timxi fih, tiżżerżaq fih mingħajr ebda ansjetà u jew inkwieta xejn. Kien hemm dak il-mument meta inti bdejt tinduna li ma rridx u nobodu id-dnub. Id-dnub li huwa l-ksur tal-liġi tal-Alla. U allura diżunur għal Alla. It-tielet evidenza. L-ewwel Ġwanni 2:29. Jekk tafu li huwa ġust, jekk tafu li Alla huwa ġust, tafu li kull min jipprattika l-ġustizzja huwa mwieled minnu.
Ġwan qed jirraġuna illi missier ħajkollu uliet illi b'xi mod jew ieħor jixbħuh. B'xi mod jew ieħor, forsi mhux kollox, ma b'xi mod jew ieħor. Issa, ġwan qed jgħid Alla huwa ġust. Mela dawk li huma mweldin minnu neċessarjament huma ġusti. U ċoe, ifittxu illi jgħixu ġustament. Ifittxu illi il-ħajja tagħhom tkun konformi għal-liġi tal-Alla. B'dan huma manifestati huma murija min huma tfal tal-Alla u min huma tfal tax-xitan. Kull min ma jipprattikax il-ġustizzja mhuwiex minn Alla. U lanqas min ma jħobbx lil ħuh. Ġwan jerġa' jirrepeti l-istess idea. Il-bniedem mwelet mill-ġdid jipprattika il-ġustizzja. X'inhi ġustizzja? Illi inti tkun sewwa mal-liġi tal-Alla. Tħobba l-liġi tal-Alla. Timmedita fuqha, taħseb fuqha, tara kif inti se tobdija. Mhux bisforz, mhux għax imġiel, imma bil-ferħa u bil-gratitudni lejn Alla. Ġwanni jibda biex jgħid infatti fl-ittra tiegħu jekk nimxu fid-dawl bħalma hu fid-dawl, aħna għandna xirka ma' xulxin u d-dem ta' Ġesu Kristu ibnu inaddafna bil-dnub. Aktar tard imbagħad b'dan nafu li aħna għarafnieh. Jekk inżommu l-kmandamenti tiegħu min jgħid għaraftu u għadar boħra dan il-famuż raġel illi għandu ħafna paroli min jgħid għaraftu lill-Alla. Imma ma jżommx il-kmandamenti tiegħu dan u giddieb. U fih m'hemmx il-verità. Ġwanni b'saqajh mal-art b'mod konkret qed jurina min huma l-Kristjani vera. Min huma dawk imwielda mill-ġdid, dawk illi iżommu il-kmandamenti tiegħu. Tgħidli ma jiena nonqos nisbalja notor. Ma l-inqas meta totor tiġri li Alla f'indiema ġenwina jiddispjaċik tali għadnu tiegħek jew jibqa' għaddej u tagħmlu bħalli kieku mhux xejn. Ir-raba' evidenza. Aħna nafu illi għaddejna mill-mewt tal-ħajja, qabel konna mejtin spiritualment, issa ġejna trasferiti għal-ħajja. Kif nafu dan? Aħna nafu li għaddejna mill-mewt tal-ħajja għax inħobbu lill-Aħwa. Min ma jħobbx jibqa' fil-mewt. Kull min jobgħod il-ħuħu qattil u tafu li jibda qattil m'għandu l-ħajja eterna tagħmmar fih. Hawnhekk għandna il-prova nsibina ewlenija. Mal-fidi fi Kristu, f'Ġesu bħala l-Messija, din hija importantissima. Ġesu stess qal. B'dan in-nies jarfu li intom dixxipli tiegħi jekk għandkom l-imħabba lejn xulxin. U l-imħabba mhijiex sentimentali. Mhijiex qasel idellek. L-imħabba trid tkun qawwi, trid tkun qalbini, trid tkun kapaċi toħroġ barra minn triqtek biex isservi lil ħaddieħor. Biex isservi l-ħaddieħor, biex tagħmel il-ġid lil ħaddieħor. U partikolarment lill-Aħwa. Lill-Aħwa Ġwanni hawnhekk qed jgħidilna ħareslek innifsek, għandek ċerta ġibda lejn nies li huma wkoll insara bħalek. Il għaliex Ġwanni ma jistax jifhimha kif nies jgħidu li huma mwielda mill-ġdid imma jibqgħu apparti mill-Knisja. Ma jidux ikunu jitħaltu jew jagħmluha mal-Knisja. Għal Ġwanni dak huwa sinjal ħażin le. Aħna nafu li għaddejna mill-mewt tal-ħajja għax inħobbu lill-Aħwa. Kif però tħobb? Kull min għandu l-ġid tad-dinja jagħtina eżempju hawnhekk famuż. U jara l-ħuff fil-bżonn u frattant ma jurrieħx il-modrija tiegħu. Kif tista' tagħmmar fih l-imħabba tal-Alla? Tfal ġkejkni. Ħa ma nħobbux bil-kelma u lanqas bil-isim biss, imma bl-emil u fil-verità. B'dan se nkunu nafu. Għal darb'oħra qed jgħidilna isma' il-fatt li inti kapaċi xammar il-kmiem u tagħmel dawk il-favuri żgħar jew anke kbar ma' ħaddieħor b'mod regolari. B'dan se nkunu nafu li aħna mill-verità u se nassuguraw qalbna qudiemu kull meta qalbna tikkundannana għax Alla huwa akbar minn qalbna. U jaf kollox. Forsi mhux dejjem jirnexxielna li ħobbu però Alla jaf qalbna. Ġwan qiegħed jikkonfortana illi anke f'dawk il-momenti meta aħna
nibqgħu forsi indifferenti jew għażiena, Alla jaf qalbna. Imma qed jafferma illi il-persuna mwielda mill-ġdid hija persuna li tħobb. Kif tħobb? L-ewwel Korintin 13 jgħidilna l-imħabba hija ġwejda, hija twajba, hija paċenzjuża, l-imħabba temmen kollox, tafda kollox, tittama kollox. Ma taqtax qalbek minn dak li jkun, ma tibqa' tgħinu, tibqa' tissapportjah, tibqa' twiżnu fil-problemi tiegħu, fil-bżonnijiet tiegħu. Għalhekk Ġwanni jgħid ukoll min jgħidlu fid-dawl, Ġwanni jisu għandu għal dawk il-nies li il-sinhom jafu jħadmuh, imma xin niġu għassiw in-no tal-imħabba eżerċitata hemmhekk ifallu. Min jgħidlu fid-dawl, ma mbagħad jobgħod il-ħuħ għadu fid-dalma sa issa. Min iħobb lil ħuħ jammar fid-dawl u m'hemm ebda kawża ta' offiża fih. Evidenza oħra illi aħna imwielda mill-ġdid hija l-atteġġament tagħna mad-dinja. Id-dinja kif tħares lejha. ċoħ id-dinja mhux il-kampanja u l-ġmil tan-natura taxxaq bihom dawk għax dak huma l-emejjel talla huma sbieħ. Id-dinja hija s-sistema satanika illi l-għadu tagħna irnexxielu jibni fis-soċjetà tagħna. Illi bija ibedna minn Alla. ċerta jisu kumplott biex Alla jibqa' barra u ngħixu l-ħajja tagħna u rridu s-sliem u rridu l-paċi u rridu nkunu sinjuri imbasta mingħajr Alla. Dik hija d-dinja. Dik hija d-dinja. U Ġwanni jgħid illi kull min huwa imwieled minn Alla jeleb fuq id-dinja. Ma jħallix id-dinja tasru fil-forma tagħha. Illi tkun kapaċi inti illi tieqa' fuq riġlejk u tajt dak li qed nara madwari il-ħażen ma naqbilx miegħu, nopponih, nipprotesta għalih. Din hija r-rebħa li rebħet fuq id-dinja, il-fidi tagħna. Min hu dak li jirbaħ id-dinja ħlief min jemmen li ġesuha bin Alla. Għal darb'oħra qiegħed jgħidilna illi nistgħu nindunaw illi aħna m'għadniex tad-dinja. Imma Alla ġibidna lejh u tagħna ħajja ġdida mill-fatt kif aħna nħarsu lejn id-dinja. Id-dinja tridna li aħna nkunu nax ta' bendu. Nimxu mal-kurrent, ma nopponu xejn. M'hemmx tajjeb jew ħażin, kollox gris, kollox aċċettabbli. Dik hija d-dinja. Ġwanni qed jgħidilna kull min wieħed mill-ġdid jeleb fuq id-dinja. Ma jħallix id-dinja timpressjonah bit-tlellix kollu tagħha. L-aħħar evidenza li aħna imwielda mill-ġdid. Nafu illi kull min imwieled minn Alla ma jibqax jitneb, di semmija diġà. Ma li mnissel minn Alla jipproteġih u l-ħażin ma jmissux. Hawnhi. Kull min imwieled minn Alla, il-ħażin, ċoħe Satana, ma jmissux. L-imwieled mill-ġdid huwa persuna li jaf li jinsab fi gwerra. Jaf fuq kollox li hawnhekk ma ġejniex biex niċċaċċraw jew biex niddivertu jew biex naħlu ħinna. Li mwieled mill-ġdid jaf li hemm is-salta tad-dawl u hemm id-dominju tad-dlam. U l-ħażin Satana ġifieri jirreżistih. Iżomlu, jiqaflu. Il-Kristjan huwa soldat fuq kollox. Jaf li jinsab dil-battalja, jaf li huwa rebbieħ dil-battalja u għalhekk ma jaqtax qalbu u għalhekk jippersevera, għalhekk jibqa' miex il-qudiem il għaliex kif qed jgħidilna hawnhekk. Nafu li kull min wieled minn Alla il-ħażin ma jmissux. Issa, dawn is-sitt evidenzi jinsabu fik. Forsi tgħidli jinsabu ma mhux kollha huma ċari. Alla ma jrid jagħtina ebda assigurazzjoni, ebda ċertezza li aħna mwielda mill-ġdid jekk dawn l-evidenzi mhumiex ovvji. Huma dawk in-nies illi jimxu u l-ħajja tagħhom taqbel ma' dar ritratt illi ssib li għandhom l-assigurazzjoni.
li għandhom iċ-ċertezza illi jinsabu fis-saltna talla, illi d-nubietom maħfura, illi huma werrieta tal-ġenna. Ma dawn it-tip ta' nies. Kull Kristjan, skont l-Iskrittura, kull Kristjan jeseb biex xifti tjawis dawn l-evidenzi. U jrid jixtieq kull ma jmur li dan l-evidenzi itajjibhom fih, jipperfezzjonhom, ma jkunx kuntent b'dak illi kiseb sa issa. Fejn hemm l-Ispiritu talla, fejn l-Ispiritu talla wellet li xi ħadd mill-ġdid, l-Ispiritu talla juri l-preżenza tiegħu. L-Ispiritu talla huwa attiv fina, attiv. Jaħdem il-virtu. U minn hemm ġwan jgħidilna illi aħna ta' bilħaq imwielda minn ġdid. Tiftakru però illi hija kwistjoni ta' twemmin, x'temmen. Jekk kull min huwa imwieled, kull min jemmel Ġesu huwa Kristu, huwa mwieled minn Alla. Kwistjoni ta' twemmin hija kwistjoni wkoll ta' prattika. Flimkien, mhux waħda jew l-oħra, ma flimkien, tajjeb, il-fatt li inti qed tfittex il-qdusija, qed tfittex li tobdi lill-Alla, qed tfittex li timxi fl-imħabba mal-proxmu tiegħek u partikolarment mal-aħwa, hemmhekk iva dik l-evidenza mbagħad tkun ta' bilħaq ħelwa għalik u Alla wkoll jagħtik dik iċ-ċertezza. Infatti fl-aħħar tal-ittra Ġwanni jikbilhom u jgħidilhom qed niktab lilkom li temmnu fl-isem tal-Bent Alla biex tkunu tafu. Taf li għandek ħata dejjem, taf li inti mwieled minn ġdid? Jekk ma tafx, hemm bżonn li tkun taf. Jew forsi ma tafx għax għandek ħafna dubji, għax dawn l-evidenzi mhumiex hemmhekk. Issa taf. Taf illi fejn hemm l-Ispiritu talla operattiv dawn il-ħwejjeġ huma preżenti. John Newton, l-awtur tal-Amazing Grace, li aħna nkantaw. Darba qal hekk. Minix dak li suppost jien. Minix dak li rrid inkun jien. Minix dak li għad inkun fil-ġenna. Iżda naf li m'għadniex dak li darba kont u bil-grazzja tal-Alla jien li jien issa. Blind, but now